Meta kienet jindirizza attività politika fil-Belt Valletta, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li fl-istess waqt li fl-Ewropa pajjiżi kbar qed jgħidu b'kemm il-biljun euro se jnaqsu l-investiment fil-welfare state għax il-finanzi tagħhom ma jifilħux, f'Malta għandna l-aqwa investiment fis-soċjal. Sostna li l-Partit Laburista fil-Gvern bena ekonomija li qed tirreġistra l-akbar rata ta' tkabbir fl-Unjoni Ewropea, tant li l-Eurostat ħarġet li fl-ewwel nofs tas-sena l-ekonomija kibret bid-doppju tal-medja Ewropea. F'dan id-diskors Dr. Abela semma numru ta' riformi li tħabbru mill-Gvern f'dawn l-aħħar ġimgħat, fosthom dik ta' min jaqbad isuq taħt l-effett tal-alkoħol u jew ta' droga. U għamel referenza wkoll għal dak imħabbar dan is-sajf rigward is-sitwazzjoni f'Kemuna fejn bis-sistema l-ġdida tal-bookings fil-Blue Lagoon li ddaħlet 3 xhur ilu naqset il-konċentrazzjoni tal-viżitaturi fil-bajja bi 68% f'Lulju u Awwissu imqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra. Il-Prim Ministru ħabbar li se jkun qed jitnieda proġett pilota f'żewġ bajjiet, waħda f'Malta u l-oħra f'Għawdex, li fihom ħlief f'żona żgħira riservata ikun kompletament ipprojbit it-tipjib. Huwa tkellem ukoll dwar il-konferenza Sigma li reġgħet saret f'pajjiżna aktar kmieni din il-ġimgħa u qal li se ssir convention center tal-ogħla livell f'pajjiżna b'sinerġija mal-privat. Dwar l-espansjoni tal-Port Ħieles il-Prim Ministru Abela qal li mhux biss se jsaħħaħ l-infrastruttura u l-impjiegi, iżda pajjiżna se jkun post ideali tal-merkanzija globali. Huwa kompla jispjega kif kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu l-opportunitajiet ta' xogħlijiet li minnhom se jgawdu żgħażagħ. Fl-aħħar il-Prim Ministru Robert Abela temm isemmi l-atroċitajiet li qed isiru fil-medda ta' Gaza u qal li bħala Gvern se jkompli jaħdem bla waqfien biex tieqaf kemm jista' jkun malajr il-gwerra u tgħin il-poplu Palestinjan. Pajjiżna iva se jqum quddiem id-dinja kollha u jgħid lill-poplu Palestinjan jixraqlu li jingħata lura d-dinjità li tteħditlu. U se nħeġġu wkoll pajjiżi oħra jingħaqdu magħna. Ħbib tiegħi ara ma nħallux il-biża li tmexxina hi. Aħna ma nistgħux inkunu indifferenti quddiem id-dbatija u quddiem l-inġustizzja. Dawn bnedmin bħalna l-koll li ma jixirqilhomx illi jmutu jiġu maqtula bil-għaġġ u bil-ġuħ ebda tarbija ma jixirqilha li tiġi maqtula bl-għaġġ u bil-ġuħ. Ara ma jkunx hemm xi ħadd li jbeżżana u jgħid li aħna żgħar u se jkissruna r-riperkussjonijiet